Il-Ministru Ian Borċ xeħed il-ballun f'saqajn il-periti. 11 jum wara l-aħħar fatalità traġika f'sit ta' kostruzzjoni fejn żagħżugħ mill-Gambja tilef ħajtu fuq il-lan ta' xogħol f'Bormila, il-Ministru insista li l-korpi kostitwiti jridu jerfgħu ir-responsabbiltà. Dan wara li l-Kamra tal-Periti ħeġġet lill-Gvern ta' Robert Abela b'mod partikolari lill-istess Ian Borċ sabiex jieqfu jkaxkru saqajhom u jżommu mal-wediet illi għamlu senilu. Waqt li kulħadd jista' joħroġ stqarrijiet, kulħadd irid jerfa' r-responsabilità tiegħu wkoll, inkluż meta madwar il-mejda aħna qegħdin neżiġu illi l-stakeholders jaslu f'pożizzjonijiet komuni fejn huwa possibbli. Il-Kamra tal-Periti sostniet li ċittadini Maltin u Awċin jixraqilhom aħjar u nsistow li l-industrija tal-kostruzzjoni imifnija b'nuqqasijiet fundamentali b'aktar dewmien m'għadux aċċettabbli. Ta' minkejja li l-Gvern Laburista fassal aġenzija ġdida tal-bini u l-kostruzzjoni fl-2019, aġenzija li din l-industrija trid tara l-frott tagħha. Dikjarazzjoni li l-Ministru Ian Borċ ma ċaħadx. Il-ħtieġa li wieħed ikompli jġeddet u jirriforma bla dubju ta' xejn. In-nuqqasijiet sistematiċi fl-industrija tal-kostruzzjoni msemmija mill-Kamra tal-Periti spiċċat taħsad ħajjet innoċenti, kemm ħaddiema fuq il-lan tax-xogħol kif ukoll residenti illi ħajjithom tinħasad ħabta u sabta. Bejn l-2014 u l-2019 il-fuq minn 11 persuna tilfu ħajjithom brabta ma' inċidenti f'siti ta' kostruzzjoni, fil-waqt li fl-ewwel 7 xhur ta' din is-sena biss tilfu ħajjithom 4 persuni, inkluż il-mewta traġika tal-om ta' żewġ ulied Mirjam Paċe. Madankollu meta mistoqsi kemm qed isiru spezzjonijiet f'siti ta' kostruzzjoni sabiex kemm jista' jkun traġedji bħal dawn jiġu evitati, il-Ministru Borċ naqas milli jwieġeb imqar bi stimi approssimativi sabiex iserraħ l-imħuħ. Rigward numru ta' spezzjonijiet hija mistoqsija pjuttost teknika. Il-Kamra tal-Periti insistiet li s-sitwazzjoni f'din l-industrija m'għadix tenibbli u hemm bżonn li l-pajjiż jara riżultati sinifikanti bil-Gvern jieqaf ikkaxkar saqajh quddiem traċedja wara l-oħra.